Lis-Somalu ta' 25 sena li joqgħod il-Munxar weħel 3 snin u nofs ħabs wara li fil-Qorti ammetta li attakka Uffiċjal Pubbliku. Il-każ seħħ fit-13 ta' April għall-ħabta tal-10 filgħodu, meta l-akkużat għeddet u kkawżat ġrieħ ħfief fuq uffiċjal pubbliku waqt li kien f'uffiċċju fi Pjazza San Franġisk ir-Rabat għawdex. Jirriżulta li s-Somalu ta' daqqa ta' pon lill-uffiċjal pubbliku wara li rrifjuta li jħallih ikejjel it-temperatura ta' ġismu bħala mezz ta' prekawzjoni minħabba l-COVID-19. Huwa wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Is-seduta fil-Qorti ta' Għawdex kienet ippreseduta mill-Maġistrat Monika Vella filwaqt li l-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-Ispettur Joseph Gawċi. Il-Qorti reġgħet ċaħdet it-talba għall-ħelsien mill-arrest tan-negozjant Yorgen Fenech u ordnat sabiex jibqa' jinżamm arrestat. Fenech huwa suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja u ilu minn Novembru tal-2019 arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. It-tlieta wara ġeressaq talba sabiex jingħata l-ħelsien mill-arrest, iżda l-imħallef Aron Buġejja tard filgħaxija ċaħad din it-talba. L-avukati tiegħu qed jargumentaw li Yorgen Fenech huwa persuna vulnerabbli skont ċertifikat mediku għaldaqstant ħajtu tista' tkun fil-periklu jekk il-koronavirus jidħol fil-ħabs.